s-seni tal-mu dwar l-imġieba mux tal-tates, pero tal-klip, daf li għanna l-tejomnek maħna, pero għasal il-moment li t-kelmu dwar l-imġieba tal-klip tana. U miħen il-għalli Robert Spiteri, li għadok behaviorist u consultant, u għaldin il-ġima Robert sejkellimna dwar il-raf play-biting, tafu li l-klip uħobbu jidmu ħafna jikul għadin jilabu xikultant, pero għana raw ftit dwar din l-imġieba taħħom. Nil-ek, Robert, l-istazzjoni kif inti. Grazie, ma tajjeb, tajjeb, thanks. Suġġett interessanti u koll. Ija, ħagġa komunu ħafna fil-verita. Eżattament. Il-lop u l-klip, ħanibdewek. Il-klip huma fizikil ħafna. Jiġifieri huma l-mod kif interaġixxu ma' xulxin u mal-bniedem, ovvjament irridu ma jużawx il-vuċi verbali kif nagħmlu aħna. Allora they're much more physical, jużaw ħafna il-ħalq. U l-lingwa tal-kelb, il-lingwa bażika kollha tal-kelb hija it's about body posture. Mela, l-kelb huwa daqshekk m'għandux il-lingwaġġ juża, irid juża his other assets. U fosthom huwa l-ħalq. Issa l-ħalq hija parti biex jiekol, ma jitkellimx il-kelb, però wkoll biex jilab. Issa, minn minn ikun żgħir, bħal meta jkollok baby, jibdew ħerġin ċertu istinti li jaqbad l-affarijiet bidejh il-bniedem, però il-kelb bħalqu. Issa, ħafna jgħidulek isma' u dina dejjaqni fatt nikkoreġiha mill-ewwel li meta jkollok kelb tħallihx jigdmek issa niftehmu hekk. L-ewnet hemm gidma u hemm logħba. Jekk dan qed jigdem b'ċertu guffaġ, niet jafas u hekk iva, m'għandix tħallih. Imma l-fatt li ġie l-kelb b'ġentilezza imislek idejk idaħħal ħalq u speċi ta' dik hija mod kif qed jikkomunika miegħek ukoll qed jieħu anke ir-rieħa tiegħek, jiġifieri sakemm hija ħaġa ġentili, fil-fatt kombinazzjoni llum konna din nitkellmu fuq xi argument ieħor għaliex ħanibdew proġetti ġodda. U wieħed mill-affarijiet interessanti ħafna hija li l-klieb permezz li jsibu l-erja tal-idejn u hekk ixommu u jindunaw jekk inti xed jaqal persuni bdejt nitkellem għal service dogs. Li jekk ikkux qed jaqalek it-sokkor jew hekk billi jieħdu r-rieħa tiegħek, l-għaraq tiegħek. Jiġifieri huma hija xi ħaġa xi darba nitkellmu dwar dan is-suġġett biss għax hemm. Ma kontx taf li teżisti din, jiġifieri dak il-mod, jiġifieri il-kelb jkun jista' jinduna jekk bdejta niżillux is-sokkor jew l-ejja per eżempju. Fil-fatt jantiċipa epilepsy fits. Hija hija. Interessanti dak huwa. Ċertu tip ta' klip li jisir minn ix-xogħol però mhux kollha immaġin. Fil-verità l-klip kollha huma jxomu ħafna iktar mill-bniedem, però ovvjament il-kelb irid ikun jiġi trenjat biex malli jxom dik it-tip ta' rieħa. Jagħti dak is-signal. Jekk għalha jrid forsi xi darba għandna bżonn. Interessanti għax nitkellem fuq biss għax għandna bżonn ħafna jnunit ukoll biex din ħaġa tirnexxi, jiġifieri forsi nistgħu xi darba nitkellmu fuq biss. Issa, mela meta din ngħidu play biting, sakemm il-kelb qed jilgħab bil-mod, dik tista' tħallih. Però importanti li bħal kull logħba oħra tibdiha inti u tispiċċaħħa inti, ma jridx jibqa' dej il-kelb. Issa, il-kelb għaliex jikdem. Jikdem biex jilgħab qed nitkellmu hawnhekk mhux aggressiveness, għaliex qed juża ħalqhom mela juża ħalqhom b'mod naturali. Juża ċertu razzi qed jużaw ħalqhom naqra iktar minn oħrajn, speċjalment jekk huma hunting dog jew retrievers. Fil-fatt it's very common li meta jkollok hunting dog jista' jkun għall-ewwel ftit xhur ta' ħajtu jkun naqra iktar distractive minn klieb oħra. Ir-raġuni għalli tant għandu l-istint qawwi that they retrieve li kollox għal ġaħalqhom li it's very, very common li jispiċċa mbagħad jaqbad lek xi ħaġa u għattaħħa ta' papilju. Ftakar ukoll hemm l-element ta' teething qed jibdel is-snin. Issa qed jibdel is-snin normalment bejn 4 u 7 months. Dik hija range. Dejjem jinbidlu l-ewwel incisors u mbagħad il-canines, il-premolars u l-molars dejjem jimxi jinblura. Sakemm qed għadna fl-ewwel nof is-snin bil-kemm tinduna tista' tgħid dunkal kelb ma tantx ikollha daqshekk effetti koroħ, mhux għax ikollu xi effetti koroħ partikolarment imma jkun irid ħakkek naqra bħal baby su. Jiġifieri l-ar parti meta jibdew jinbidlu il-premolars u l-molars. Ġieli jkun qamu ġuwajn, ġieli jkun qamu jifilħux ishom. Mixejn gravi, jiġifieri mhix xi ħaġa li titmur tiġri għand vet jew hekk is-snin jaqgħu normali. Eżattament meta taqas inna titla l-oħra bitin qed jortu ġej jkun hemm l-oħra tisponta. Dik tista' twassal għal naqra żgħira chewing. F'dak il-każ dejjem la għandek papi tħallilu xi ħaġa fuq xi ċċuja. Interessanti wkoll ġieli nagħmlhom pereżempju xi silġ. Tista' tivvinta inti wkoll ta' pereżempju fis-sajf nieħu gost nagħmilhom tipo lollipops jien. Tas-silġ. Naqbad jiġifieri tazza, nimlija b'naqra żgħira għasel maħlul, xi frott imqatta,
nitfaħħa fil-freezer bl-ilma, ovvjament inkompli nittopja bl-ilma, u ttieru fl-istess ħin il-kelb wara se tiffreezer u ħaddih it's healthy. It's a treat u l-kelb fis-sħana tgħinu wkoll u jekk ikollu dak in-naqam se tjuġawh it relieves a bit the pain ukoll. Jirifieri kex ħaġa forsi naturali tista' tuża wkoll. Importanti, x'mattih xi ċuja mela titqgħod attent li wara fuq kwistjoni ta' prodotti u hekk mhux ħanidħol fihom, però almenu rridu noqogħdu attenti żgur minn għadam imsajjer. L-għadam imsajjer perikulus immens. U toqgħod tgħid għax tal-baqra għax tat-tiġiġa għax tal-fenek. L-għadam la' msajjar kollu jista' jisplinterja, jiġifieri dik opt-out jekk hux steamed jew imsajjer jew molli xorta. La' msajjar la missisħana. L-għadam jiġi iktar brittle u jista jisplinterja jiżi. So għadam imsajjar xejn. Dik ta' vita ma nixi jina ta' rule of thumb. Aqbatu waqt ta' dawk l-għadam xejn. Issa, ħaġa oħra, hawn min jgħidli jiena ntih xi t-shirt ħażin jew xi żarbuna, xi papoċċa ħażina. Imma l-kelb biex tifsa. Assolutament li le. Jibda jfittex affarijiet oħra simili, mhux hekk? Jekk dak iż-żarbun orajt ma dikx tużah jew mqatta. U xtrajt żarbun X amount of money ta' dik id-ditta partikolari kuntenta bih għax għandek xi tieċ għadha bih u hekk. Għalih ma stejmel differenza. Jiġifieri xorta. Kosti kollok xi tieċ, ikollok xi żarbun ġdid u jispiċċa sibu. Appuntu, l-era smajtom dal-affarijiet, jiġifieri kollha jafajt li jiġru. Jiġifieri inti tuża naqsens komun at this point. Li ma tridu xi gerra mill-kelb mhux jagħmel distinzjoni bejn t-shirt ġdid jew żarbun ġdid u wieħed antik. Dawk affarijiet hekk xejn. Dejjem ikollu t-toys tiegħu. Issa, a good tip ukoll that you rotate. Mhux it-toys kollha kuljum available għalih. Mela jekk għandek għall-argument ta' xahar toys, jien inħobb nagħmel ħallu tnejn tlieta. L-għada naqbad dawk it-tnejn tlieta inwarrabhom. U nagħtih tnejn tliet oħra. Ħallek qatt ma jiġba jekk għandi biċċad ma jew xi ħaġa tjelab biha dan u kuljum hemm wara ġimgħa anke qabel ħajixba. Imma jekk jara siha kuljum. U ġieli anke matul il-ġurnata stess ikolli tojs li nużhom għall-waqt li qed waħdu. Dak li ħobb nimlilhom xi affarijiet minn ġewwa normalment għax jieħdu iktar ħin. Nagħtih tojs għal meta jkun ġewwa. Għandih xi ħaġa fuq xi xista li ħakkek naqri żed snin u hekk. Tittevita wkoll din hemm ħafna issues dwarha dwar il- tag of war ngħidu l-għale, li ttieħ xi ħabel, toqgħod tittaggja miegħu. Ħa ngħidu hekk hija logħba, l-klieb uħobbuha ħafna. L-ewwel tista' jekk għadu żgħira dok jibda snin tista' tweġġagħlu sninu. Tista' tara xi sinna litteralment tinqala ma jkun ġara xejn għax papiti tirid jaqalgħu anyway, imma aħjar ma naqalhomlux b'dak il-mod. Eżatt. Il-biċċa hija li tkun qed idder il-kelb jilab naqra goff ukoll u tkun qed qajjem ċertu drives li kieku qed taħdem f'ċertu xogħol partikolari f'ċertu sport, ngħidlek dik hija xi ħaġa li nkun irrida, imma as a pet ċertu lob jien I don't really nissuġġeri ta. Dak it-tip aħjar lob kalm. U dejjem iħobb anke meta qed nilagħbu nagħmel distinzjoni bejn jilgħab ġewwa u jilgħab barra. Ġewwa huwa post li l-kelb ikun kalm. Mela jien ġewwa ma nilgħabx lob goff miegħu bil-qadla bil-ballun xejn. Jekk ħriġna barra mbagħad ħa nilgħabu naqra bil-ballun feċċ u affarijiet hekk. Imma ġewwa dejjem nipprova ntaħħal dik is-sens f'moħħ il-kelb li jisma' ġewwa post li nkun iktar tranquill. Allura ċertu lob naqri iktar hekk li fih naqra x'jagħmel iktar fuq barra. Importanti li meta l-kelb issa. Ħaġa wkoll li kont se ninsa ngħidha din li twassal li l-kelb ikun ċuwi ħafna hija jekk nieħdu l-papi kmina ħafna minn mal-liter. Ftakar dejjem li l-papis jitgħallmu ma jafsux, mhux ma jużawx ħalhom. Dik li jgħidu l-bite inhibition process li normalment tiġi fil-perjodu li jkun għadu maħutu. Li dan jekk qiegħed maħutu beda jilab, papi A gidem il-papi B. X'ha jiġri papi bijaw ħajdu l-lura li jaħ jew ma jilabx miegħu, mellu jitgħallem li jista' jilab, però hemm saħħa li jista' juża beyond that point ħajkun hemm a negative effect. Għal f'dak il-każ qed jagħmluha bejniethom bej papis. Issa jekk inti l-kelb ħadtu kmina ħafna u aħna dejjem nafu li l-aħjar eta se minn jekk hemm il-darbija ta' tmien ġimgħat, jekk inti ħadtu qabel tmien ġimgħat iċ-ċansi li ma tantx kellu ċans jitgħallem jilab sew maħutu. Ftakar dejjem li inti l-papis jibdew jilabu sew 4 weeks plus. Jirrek daħattu ta' 5-6 weeks, kem kien ilu maħutu, għas-saċ, ġumatejn. Ftit ikun ilu biex jitgħallem bizzejiet. Ara, jekk tħallihna riktar, dejjem aħjar għax jitgħallem ukoll. Issa, jekk ġi għandek u xorta ta' għandu dik il-behavior, tista' tiġri l-każ li ntħattu ta' tmien ġimgħat, però kellek singleton. Singleton huwa papi waħdu jiġifieri.
ما تنش كلو تشانس يتعلمهم ده رفع فريت مهوتو لكن وحدو أعرف ذاك الكاس لا هيرجع يتعامل أنت يأكل الكلب جي يقدم سكيم كيف كنا دي نيدو يتي يقدم وطلوبة ديكي سك تاتشتا تبدي أو توقف أنت important اللي يفهم فيش انت يدلو نو يو ستوب it's over يأكل الكلب يساجرا يبقى يافاس important per esempio تعمل خوص نقرأ أو يسك squeaky noise انت استاذ داك تيب أخ تيب وجايتني ليو ينحسات يريفيري that was a breaking point عليا jekku ħaj jibqa' jinsisti jinsisti, inħobb inti jom time out puppies, narġa' ngħidu postu fl-erja tiegħu, wherever, hawn min juża crate, hawn min juża kennel area, kamra fejn il-kelb ikun tranquill, inħallih u ntih ċans jikkalma, meta jkun kalm narġa' noħorġu. Eventually sakemm ikun għadu kalm intih toj biex joqgħod jilgħab. Però tajjeb li inti tagħmelna homework ukoll il-ħinijiet tal-kelb tiegħek, pratikament tibda tinduna li hemm pattern. Il-pub mhux kollha l-istess pattern għandhom ovvja, però pereżempju tgħid l-isma' war of scenario il-kelb ikun hyper ħafna. Ah tipprepara xi toj jew tipprepara xi ħaġa jew iżidlu naqra exercise biex lilu taljenaħ milli jidħol f'ċertu behaviors oħra. Tajjeb. Interessant immens. Ġifieri rajna ħafna aspetti u ovvjament kull min għandu il-klib il-puppies għandu jħossib ovvjament mhux iħallihom jagħmlu li jridu anke meta jiġi fil-każ ta' play biting, tajjeb ġifieri importanti nieħdu ħsieb ħalli il-kelb dejjem jikber b'tal-imod li anke ma jkun ma' nies oħrajn ma jagħmilx ħsara anke forsi jkun hemm tfal ġifieri noqgħod. Eżatt, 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 importanti. Grazzi ħafna Robert li kont magħna. Nagħmel appuntament ma' Robert għall-programm fil-programm il-ġimgħa d-dieħla u ovvjament nifakkarkom fil-Facebook page tagħna biex tagħmlu like għal tkunu tistgħu tirbħu wieħed minn dawn ir-rigali li għandi hawnhekk dejjem. Minn hawnhekk se ngħaddu issa sezzjoni li jmiss.